ġo restaurant ma dal-affarijiet ma jiġux tollerati. Dan min kien jew kienu irrifjutaw li jiġu servuti minn wieħed mill-ħaddiema ta' kulur, dan mill-Afrika. Din hija esperjenza riċenti li ħażlet u rrabjat lil Andrew Vella, sit ta' ristorant f'Malta. Ma TVM News huwa rrakkonta kif ma rridx jemmen meta klijenti fi stabiliment tiegħu irrifjutaw li jinqdew minn persuna Afrikana. Astemmen li qed tgħaddilek minn moħħok b'xogħol bħal dik, li ma nara l-ibda differenza b'jekk hux Malti jew Afrikan jew Taljan jew Ingliż jew Franċiż, jien għalija kollha l-istess. Kulħadd individwu, kulħadd jiġi għax-xogħol, kulħadd jagħmel xogħlu tajjeb u qegħdin hawn biex nservu lin-nies u nservu nies tajjeb. Andrew saħaq li jekk kif mhux xieraq dan it-tip ta' ġieli persuni barranin lanqas huwa tajjeb id-diskors li jsir fil-konfront ta' min iħaddem. Aħħadmu l-barranin għax sfortunatament n-nies Maltin m'għadniex insibu min irid jagħmel iktar dax-xogħol. Xogħol tagħna, jew se għax flaxija, jew x'sibu xogħol aħjar, maħna flus tajbin ħalsu, ħadmu lin-nies sigħat normali l-40 sija, aħna l-ħadd ġurnata sieħa ma niftħux, la lunch, la dinner, xejn. U jiena ħossni proud ħafna biċċa tax-xogħol minħabba li kulħadd ikollu ġurnata looking forward biex qattaħħam mal-familja. Andrew qal li minkejja li ddispjaċiha l-ħaddiem li huwa jsejjaħ kollega, xorta serva lill-klijenti u kollox baqa' għaddej. Min kien l-għada ddispjaċieħi u ddispjaċihom u ġew avviċinawna biex talbu skuża, jien kien limt ovvjament mal-kollega tiegħi u he accepted they shake hands and we moved on. Għalhekk saħaq li l-akbar talima kienet illi minna ġie skuża ruħu għaliex irrealizza li żbalja bil-kbir. Liema apoloġija qal intlaqat mill-kollega li sofra.